qabelhom ħalli Dan huwa shooter tas-sitt u ma għandna lil Maxine Borch u ħadd irrispondilna ftit domandi dwar l-annimali u l-protezzjoni tagħhom. X'inhu ma l-avvanzi li saru f'daw l-aħħar snin mill-animal welfare? L-avvanzi li saru huma fuq salvataġġ fejn ukoll żdiedu l-ambulanzi, ovvjament biex ikunu jistgħu jilħqu Malta kollha. Ara kemm tallimt malaj. L-iktar każ gravi li qaġġi f'idejk. L-aħħar konfiska li saret riċenti mill-Dipartiment Tajdu konfiska ġifieri kun hemm xi annimali sofri u teħlu intom. Kien hemm kwantità kbira, iva. U klieb? Klieb. Jekk nadotta xi kelb jew qattu sfiż minn il-miljet. Ikun bis-sejl? Le, ma jkunx bis-sejl, għax ovvjament l-annimali ma tixxihomx għaż minn il-miljet biss. Ma tit commitment, Commitment kbir. Kif tindunaw? Meta jiġi biex jaddotta xi ħadd jekk ikunx saħat serju jew le jsir xi forma ta' assessjar? Iva, mela hemm proċess sieħ, nibatu l-online questionnaires, nidħlu fid-dettall, ngħidulhom jibatulna ċertu ritratti anka tad-dar u anka ġieli morna ġodjar speċjalment fil-klieb. Iva, nkunu rridu nagħmlu il-house checks tagħna. U ġielu tirrifjutaw ukoll? Iva, mela. Però ngħidulhom. Għaliex għandhom jaddottaw minn postijiet bħal tagħkom milli jixtru minn għand breeder kemm jista' jkun dejjem? Mela, jaddottaw aħjar dejjem milli jixxu għax huma meta jiġu salvati minn barra xorta jkunu qegħdin joġo santwarju, joġo gaġġa, fil-każ tal-klieb ġol pens, fimt mhux qed ngħid tal-breeders, fimt li jkunu miżmu minn sew, all right, qed tifhem imma huma għandek iktar isek qed issalva u tihom ħajja aħjar. Naħseb għatta karità jiġi. Għatta karità. U ovvjament tittamel ir-riċerka tiegħek biex il-breeder li tażel tal-li jkun breeder serju. Eżatt, ekku. Niżel. Jekk ikonna suspett li hemm annimal qed ibati jew qed jinħaqar, x'inhi l-proċedura? X'irid jagħmel dak li jkun? Meta jekk alright, jekk qegħdin nitkellmu fuq abbuż, importanti li jċemplu mill-ewwel fuq 1717 ituhom l-address full, ġifieri full address mhux ma nafx x'inhu l-flat number, ma nafx x'inhu l-bib. Importanti ituhom il-full address biex huma jistgħu jibqgħu sejrin fuq il-post. U tista' ssir b'mod anonimu wkoll. Iva, mela. Tajjeb. Bħal rapport normali. Eżatt, bħal kull rapport. Niżel. Mela, għalfejn ħafna nies igergru illi anke biex tadotta huwa diffiċli. Ifimni, jekk isibu l-xaħat bħali. Femilna dik, femilna. Toqgħod attenta, Le, toqgħod attenta x'huma diġà kellhom ħajja kifra fuq barra, daw il-maġġoranza jkunu salvati jew konfiskati. Jiġifieri importanti li għand minn sejrin ma jerġax tiġi repetuta. Trauma oħra. Eżatt, trauma oħra. Anzi naħseb tkollu iktar imħabba. Eżatt. Sabiex itaffilhom mit-trauma li kellhom fil-bidu. Issa, malajr naf li hija proċedura waqqa, naf li hija proċedura twila, imma x'inhi l-proċedura meta jiġi salvat annimal, meta jien naf imma morrux fuq abbużi, morru fit-triq. Ġi salvat annimal. Il-proċedura hija twila. Ħafna jaħsbu li hija ħafifa, però mhijiex. Meta jiġbruhom l-animal welfare officers, ġifieri voldir dawn ikunu bl-ambulanza jibqgħu sejrin il-klinika, wara l-klinika ovvjament jarawhom il-vets hemmhekk u mbagħad jiġu l-animal welfare jaraw iktar x'ikun hemm bżonn hemm x'iktar kura għat-tul u mbagħad nibdew nippromowtihom biex jiġu għall-adoption. Insek għandek il-Mater Day tal-annimali. Mhux hekk? Barra klip u qtates, ġieli kellkom xi każi ta' annimali oħra? Iva jkun hemm, però l-animal welfare klip u qtates biss jaċċettaw. L-aħħar waħda, żmien il-miliet, tiġu bżonn volontiera. Volontiera dejjem. Il-volontira inti għandek jekk sa tmur in-naħa tal-klieb, id-dog section ġifieri tkun tista' tmexxi l-klieb, tgħinhom inatfu, toqgħod tagħmel isek taf kif ikun hemm il-klieb dejjem daw ikunu ġol pens joħorġuhom jilagħbu magħhom. Xi ħaġa. Eżatt. U kif jiridu jagħmlu biex jikkuntattjawkom il-volontiera? Jistgħu jitkellmu mad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali, iħallu n-numru tagħhom jistgħu anke jiċemplu u mbagħad jikkuntattjaw lilna u aħna nerġgħu nikkuntattjawhom lura. Mhux meta li kont għandik tnejn, waħda tal-li rispondejt tajjeb u l-oħra ta' kemm tagħmlu ġid u ta' kemm tgħinu annimali. Grazzi, issa waħħala mhux ma' din-ġaketta. Jekk tixtiequ lil xi ħadd flok Max għajdulna u batunna hemmhekk. Narawkom.